Informazzjoni li One News għandu mill-qalba tal-Partit Nazzjonalista tgħid li l-grupp ta' strateġija immexxi minn Richard Kakija Caruana u Austin Gatt ħaq id-deċiżjoni li Lawrence Gonzi għandu jħabbar li jekk jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss se jkun qed jirreżenja minn Prim Ministru u minn kap tal-Partit Nazzjonalista ftit ta' żmien wara. Il-grupp ta' strateġija tal-Partit Nazzjonalista ħa wkoll id-deċiżjoni li din il-mossa titħabbar fil-mass meeting tradizzjonali tal-Indipendenza li se jsir nhar il-ħamis fuq il-Fosos propju ftit ta' żmien qabel l-elezzjoni ġenerali. Mhux kulħadd fil-grupp ta' strateġija qed jaqbel mad-deċiżjoni li ħadu Kakija Caruana u Austin Gatt. Hemm min qed isostni li dan kollu se jwassal għal iktar inċertezza fejn l-elettorat se jkun qed jintalab jivvota għal partit li l-kap tiegħu ħadd ma jaf eżatt min huwa. Min-naħa tagħhom, Richard Kakija Caruana u Austin Gatt qed jisħqu li fl-elezzjoni ġenerali li jmiss Lawrence Gonzi ma jistax jitħalla waħdu jaffronta lill-mexxej Laburista Joseph Muscat. Għalhekk qed jintqal li għandha tiddaħħal l-idea f'moħħ l-elettorat illi Lawrence Gonzi se jitwarrab.